L-ex-player ta' Manchester United Sir Bobby Charlton kien persuna eżemplari u influenza bosta players tal-futbol internazzjonali. Ikkumenta dan il-President tal-Manchester United Supporters Club Malta, Joseph Tedesco, f'intervista ma' News l-għada li tħabbret il-mowt tal-ex-player ta' Red Devils fl-età ta' 86 sena. Persuna eżemplarissimu, naħseb huwa bniedem mill-influenza ħafna players oħrajn. Jekk tisma' David Beckham kif jitkellem fuq bħala l-iktar persuna l-impressjona fil-karriera tiegħu. Huwa xi ħadd li bil-fors irid jibqa' jissemma u bil-fors ħaqqu dat-tributijiet kollha li qed isiru minn kull kantuniera fid-dinja. Tedesco tkellem dwar il-karriera ta' Charlton ma' Manchester United fuq 17-il sena fejn lab kważi 760 logħba u skurja 249 gowl. Dal-persuna li ta' 18 sena kien fuq dak l-ajruplan li sfortunatament sofra dik id-diżastru kbir. Però il-plejer wara dak id-diżastru kien parti minn din il-trasformazzjoni kbira li saret fil-Manchester United. 10 snin wara rebaħ il-European Cup għal-United, sentej qabel rebaħ anke il-World Cup u kien wieħed mill-aqwa plejers mhux għall-United biss imma anke għat-tim Ingliż. Tedesco innota li Sir Bobby Charlton sar pajjiżna 4 darbiet. F'Settembru tal-1967 Charlton u t-tim tiegħu ta' Manchester United labu kontra it-tim Malti ta' Hibs fil-Ground tal-Gżira. F'dak l-istaġun Bobby Charlton wassal li Red Devils sabiex saru l-ewwel tim Ingliż li rebħu l-kompetizzjoni Ewropea dik li llum magħrufa bħala iċ-Champions League. F'Ġunju tal-1980 Charlton li dak iż-żmien kellu 43 sena lab mat-tim Malti ta' Floriana waqt logħba ta' ħbiberija kontra it-tim Ingliż ta' Wigan Athletic. Joseph Tedesco isemmi episodju ieħor meta Bobby Charlton kien ġie fl-aħħar tas-seklu li għadda u hawnhekk huwa kien iltaqa' miegħu. Kenna anke organizzajnilu dinner aħna bħala Supporters Club, konna ġejna mqabdin mill-ambaxxata Ingliża f'Malta, għax kien ġie hawnhekk bħala rappreżentant tal-FA l-Ingliża għax kien l-ambaxxatur biex jipprova jerbaħ il-vot biex l-Ingilterra torganizza l-World Cup ta' 2006. Kienet esperjenza sabiħa ħafna u niftakru kif baqa' impressjonat b'dan l-event li konna organizzajna. Mor jisbieħ u ħajbqa' żgur fil-qalb. Naħseb mhux tas-supporters tal-United biss imma anke tas-supporters tal-futbol għax kien bniedem barra li kien futboler ma kien bniedem eżemplari ħafna.